Il-faċilità vendikattiva ta' Kordin tmexxija fil-ħabs li qed toħloq aktar vittmi. Illum għandna ġifieri tmexxija ejjena sejjaħlu faċilità vendikattiva ta' Kordin. Għax dak li hu. Dan kien il-mod li bih iddeskriva l-faċilità korrettiva ta' Kordin l-opinjonista Pepi Azzopardi meta kien intervistat mis-sit Lavin Malta. Pepi Azzopardi kienet jitkellem wara l-mewt ta' priġunier ieħor, 13 il-mewta fil-ħabs, 12 minnhom taħt it-tmexxija tal-Kurunell Elix Dalli. U meta l-indikazzjoni li ingħatajna kienet li l-aħħar fatalità Kolingalja qatt ma wera li seta' jneħħi ħajtu bidejh, Pepi Azzopardi sfida lill-awtoritajiet u saħaq li din hi gidba. Beda jsabbat rasu mal-ħajt, imma ġifieri feroċità kbira, b'disprament. Ja madon fi, tara xi ħadd qed isabbat rasu mal-ħajt. Ma tgħaddilekx minn rasek illi tmur u tiċċekkja. X'qed jiġri tirrapporta. Ġida meta jgħidu li ma kinux jafu, mhux vera ma kinux jafu, il-verità hi li l-ħabs speċi jiġi jaqgħu minnhom. Ma jħarrislihom bħala persuni, jħarrislihom bħala numri. Azzopardi żvela wkoll dettalji dwar 12 il-vittma tal-ħabs mara li wkoll provat tneħħi ħajjita bidejha u mietet fl-isptar. Temmel li rridu jżommu għal-ħabs, temmel li kellha għandi informazzjoni anke sessions online mal-Caritas, laqqas dawk ma ħallew tmur online ta' qed ngħidu. U bħaċċamlet. Għatlek li nafisa. Pepi Azzopardi kien mistoqsi dwar it-tmexxija tal-ħabs fejn kellu kliem ibes fil-konfront tal-gvernu tal-Kurunell Elix Dalli li minkejja li qed jaffaċċja kritika qawwija qed jibqa' jżomm postu fit-tmexxija tal-ħabs bil-Prim Ministru Robert Abela jibqa' jagħtih il-fiduċja. Il-gvern suppost laborista, suppost xellugi qed jieħu deċiżjoni li jħalli dik it-tmexxija u jiddefendiha. L-unika soluzzjoni tal-gvern wara 13 il-mewta f'temp relattivament qasir ta' żmien kienet li ssir inkjesta. Aħna qegħdinaw ix-xogħol tagħna huwa li nagħlmu l-biża'. Welcome to prison. Merħba fil-ħabsa. Ġifi da m'għandekx għalfejn toqgħod tagħmel inkjesti hekk. Dar-raġel bda timexxi bit-terrorizmu, jitterrorizza lin-nies. Issa, il-Ministeru di ma qalux li mhux vera, għax l-ewwel qalu li mhux vera, bad ħriġtilhom l-inkwatru u bad qalu li vera. Qalu però l-inkwatru neħħejnieh. Inneħħi l-inkwatru. Neħħi tmexxija mela l-inkwatru. Il-preżentatur Pepi Azzopardi spjega kif 7 minn kull 10 priġunieri li joħorġu mill-ħabs jerġgħu jispiċċaw il-ħabs, xhieda li s-sistema qed tfalli u fattur ewlieni għaliex il-ħabs ikun dejjem mimli iktar milli jiflaħ. Intant Pepi Azzopardi fakkar kif flimkien mad-dekan Andrew Azzopardi ħarġu b'100 proposta dwar kif is-sitwazzjoni fil-ħabs tista' titranġa. Proposti li segwu dawk illi ressaq anke l-Partit Nazzjonalista ġimgħat ilu. Jiena lija mbagħad l-ewwel nibatuk biex tfiq mid-drogi. Meta tfiq u mhux faċli naf, u mbagħad naraw li taħdem, u mbagħad meta tibda taqla l-paga, titħallas kull ċenteżmu li sraqt. Kull ċenteżmu, m'hemmx argumenti miegħi. Hekk, mhux nibagħtuhom il-ħabs. Inkomplu nagħmluhom żibel bħal met jiġri issa u nonfqu 32 miljun euro f'sena. In-nies biex ikunu jafu, ħallastu 32 miljun biex għandna l-ogħla rata ta' suwiċidi fil-ħabs. Fil-ħabsijiet kollha tal-Ewropa. Ħareġ rapport tal-Kunsil tal-Ewropa. U għandna l-ogħla rata ta' kemm daħlu nies il-ħabs. Kien Kutajjar, Net News.